Come on boys, come on girls, in this crazy, crazy world. You're the diamonds, you're the pearls, let's make a new tomorrow. Aktar żgħażagħ jitkellmu ma' One News dwar il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Iż-żgħażagħ laqgħu mod pożittiv għadd ta' proposti fosthom l-istrateġija kontra l-obeżità. Naħseb waħda mill-proposti li iktar li laqtitni hija meta jitkellem dwar l-obeżità. Illum nafu li il-ħajja saret maġla wisq bejn studju, xogħol full-time, tistudja part-time, u min jaħdem part-time ukoll titlaħaq mal-familja, ġieri kontwinu minn naħa l-oħra, allura l-junk food saru l-iktar sors naturali biex wieħed dak li jmur qabad kil xi ħaġa u kompla bil-ġurnata tax-xogħol tiegħu. Gvern ġdid qed jipproponi li jżid u jtejjeb il-kampanji edukattivi favur healthy eating, fejn anke jdaħħal skemi li jinċentivaw aktar persuni jissieħbu f'ġim. Iż-żgħażagħ li tkellmu ma' One News preżenti tkellmu wkoll dwar il-proposta ta' Wi-Fi b'xejn mal-pajjiż kollu. Moġbitna ħafna dik pereżempju jkun hawn postijiet pubbliċi jkun hemm il-Wi-Fi u hekk biex li kulħadd bl-smartphones idealment ħafna jkun hemm ħafna l-Wi-Fi kullimkien tkun aktar aċċessibbli biex taqbad mal-internet kullimkien. Oħrajn qalu li laqtithom ukoll il-proposta ta' gvern ġdid li jagħmel ġlieda ħarxa kontra x-xogħol prekarju. Il-proposti tal-prekarjat naf li ħafna ħaddiema li qed ibatu x-xogħol prekarjat u daw biex jimxu l-qudiem bil-forsi jridu jkunu bidla fid-direzzjoni tal-pajjiż għax biex tagħmel familja qed nitkellem għal ħafna nies li naf diffiċli ħafna lihom. Oħrajn qalu li spiċċa iż-żmien tan-negattività u kulħadd għandu jħares lejn il-futur mod pożittiv. Spiċċa żmien tan-negattività u nħarsu qudiem pożittività lejn il-futur.